Fil-lejl qaddis tal-miliet, it-twelid ta' Ġesu, l-aħbar it-tajba, ġiet imxandra mill-anġli lir-rajja foqra ta' Betlem, li bħalma nafu mir-rakkont tal-Vanġelu skont San Luqa, irħawla lejn Betlem fejn qiemu it-tarbija Ġesu u ħarġu jxandru dak kollu li raw u semgħu. Din il-festa tal-Epifanija Ġesu issa jiġi muri lill-pagani, rappreżentati fil-maġi illi fittxewh, sabuh, imuh u tawh ir-rigali tagħhom. Insellmilkom u nistedinkom għal 267 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. San Mattew jitkellem minn dawn il-maġi, dawn l-orrief ġejjin mill-Vant illi bl-istudju tagħhom tal-istilel u tal-iskritturi Lut u blajnuna anka xi ftit mill-qorti rjali ta' Erodi l-Kbir skont ir-rakkont tal-Vanġelu jaslu Betlem immexxija mill-providenza divina, immexxija mill-kewkba biex jarfu f'Ġesu tarbija il-Messija imwiet, mhux biss Lut imma l-Messija mwiet għas-salvazzjoni tal-bnedmin kollha. Kemm hu sabiħ l-atteġġament tagħhom ma kinux Lut ma kellhom xewqa kbira li jfittxu il-verità u bl-istudju u r-riflessjoni u l-meditazzjoni tagħhom waslu biex jarfu lil Ġesu. Studju, meditazzjoni u riflessjoni li ma kinux biss ta' fuq il-bank tal-iskola jew mod astratt u teoriku, imma rħawla bil-mixi għamlu l-pellegrinaġġ il-vjaġġ twil tagħhom sakemm bi providenza divina u anki bil-kapaċità tagħhom waslu fid-dar ta' Betlem fejn sabu lil Ġuseppi, lil Marija u lil Ġesu. Hija tfittxija tal-ġnus għall-verità, hija tfittxija tal-bnedmin ta' rida tajba li qed ifittxu l-verità dwar Alla. Hija tfittxija tal-bnedmin ta' rida tajba illi jaslu biex jarfu f'Ġesu il-feddej tagħhom, il-feddej universali. F'moħħi jiġu il-popli tal-Asja, tal-Afrika, illi qed ifittxu lil Ġesu u qed isibuh. Mhux ta' bxejn li llum ngħidu li l-futur tal-Knisja huwa proprju f'dawn il-kontinenti, mimlija bi bnedmin li bħal maġi għandhom qalb u rieda safja u jaslu biex jemmnu f'Ġesu bħala feddej tal-bnedmin kollha. Jalla dan l-aċċi mislinna wkoll. Aħna li għarafnieh imma ċanin li nsiru nafuh dejjem aktar biex bil-ħeġġa tal-Ispirtu inxandruh bħala l-Messija, bħala l-feddej universali tal-bnedmin kollha, bħala l-prinċep tal-paċi. Jalla l-festa tal-Epifanija kun festa ta' dawl anki għalina. Nsellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.